Fil-ħames attività pubblika taħt it-tinda matul il-kampanja li se twassal għall-elezzjoni ġenerali tas-26 ta' Marzu, il-mexxej Laburista Robert Abela ħelasija biex jirrepeti uħud mill-wedid riċiklati u kopjati li semma fl-aħħar jiem. Iżda f'ħażebbuġ Abela wera li moħħu biss biex jikopja lil Partit Nazzjonalista immexxi minn Bernard Grek, dan kif ftaħar li se jkun qed iżid l-istipendji lill-istudenti bi 15%. Minnaħa tiegħu il-Partit Nazzjonalista jipproponi idea ferm aktar b'saħħitha. Gvern ġdid immexxi minn Bernard Grek iżid l-istipendji b'25% filwaqt li l-istudenti li jwettqu volontarjat ma' xi organizzazzjoni volontarja reġistrata jingħataw żieda ta' 25% oħra. Proposta li tidher li qabdet lil-Labor ta' Robert Abela fuq sieq waħda, tant li kellu juża żagħżugħ biex jagħmillu mistoqsija ppjanata minn qabel ħalli lider jipprova jippreżenta xi ħaġa wkoll. L-istess ġara fil-każ tal-pensjonijiet u għajnuniet biex l-anzjani jgħixu ħajja aħjar. Dan kif gvern ġdid immexxi minn Bernard Grek se jkun qed jara li l-pensjoni minima nazzjonali tiżdied b'tali mod li tkun f'livell adekwat ma' dħul li l-pensjonanti għandhom bżonn skont il-politika tal-living income. Anke għal din il-proposta tal-Partit Nazzjonalista, Robert Abela inqabad fuq sieq waħda, tant li issa qed iwiegħed li żieda fil-pensjonijiet se tkun limitata u mhux li tibqa' tila skont l-eżiġenzi ta' żmien. Dawn il-mossi ta' paniku mill-Labor juru li l-partit ta' Robert Abela ma kienx ippreparat jippreżenta l-aħjar proposti għal Maltin u l-Awċin. U dan jidher ukoll mill-mod kif il-Labor għadu mhux lest jippreżenta il-manifest elettorali tiegħu minkejja li kważi għaddiet l-ewwel ġimgħa tal-kampanja elettorali.